Għal raġuni inspjegabbli xorta jibqgħu ma jikkundannawx. Wara x-xenati li rajna mill-membri tal-Gvern fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi l-4 wara nofsinhar fejn baqgħu jippruvaw jaraw kif se jiddefendu lill-eks Ministru tal-Electrogas, aktar Ministri tal-Gvern jibqgħu jitkellmu dwar Mizzi daqs li kieku dan qatt m'għamel xejn ħażin. Net News staqsa lill-Ministru Ian Borg għalfejn qed jibqgħu isostnu din il-pożizzjoni. U wara li prova jilaba li ma jafx x'inhu jiġri. X'ġara reċenti? Għalilna li hu jaqbel ma dak li jgħidu u jagħmlu sħabu avolja ma kienx jaf eżatt x'qalu u x'għamlu. Ngħidlek jiena ma segwejtx id-diskussjoni imma rajt ir-rapportaġġ tajjeb, jiġifieri hemm sħabi mill-Grupp Parlamentari Laburista li kienu preżenti u għandi fiduċja assoluta fihom. Għalfejn qed tibqgħu tinsistu li tiddefendu? Kull ma qalu għamlu sħabi f'dik il-laqgħa għandu l-appoġġ tal-Grupp Parlamentari, okay? L-istess mistoqsija ċoe għalfejn id-deputati Laburisti qed jibqgħu jiddefendu lil Konrad Mizzi għamilniha wkoll lill-Ministru Mirjam Dalli li llum hi responsabbli proprju mis-settur tal-enerġija. Il-Ministri tal-Gvern u n-naħa tal-Gvern fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fejn għaddej il-Public Accounts Committee fejn Konrad Mizzi ittella bħala xhud qablu li kwalunkwe xhud quddiem kumitat għandu jittella jixed. Anki b'rispett lejn l-istituzzjoni tal-Parlament li hija l-ogħla istituzzjoni f'pajjiżna. Mistoqsija mhux dik, mistoqsija għalfejn qed tiddefenduh. Anzi li qed ngħidlek kien imur kontra dak li qed tipprova tgħid int. Madankollu minkejja li l-Ministri kollha qed jibqgħu iżommu soda d-difiża ta' Konrad Mizzi anke jekk keċċewh huma stess, għal xi raġuni il-proġett skandaluż tal-Electrogas jibqa' mażramonhom minkejja l-iskumdità evidenti li jġib miegħu. Kif uritna anke il-Ministru Dalli. Il-mistoqsija hija dwar il-proġett tal-Electrogas. Għaliex Mirjam Dalli għandha idea marbutin bil-proġett tal-Electrogas ta' Konrad Mizzi? Hija assunzjoni tiegħek, hija assunzjoni skorretta li bir-rispett kollu lejk ma naċċettax li inti tagħmel għaliex inti qed titkellem fuq il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi konċara miegħek kristall li kwalunkwe xhud li jittella quddiem il-Kumitat għall-Kontijiet Pubbliċi għandu jitla jixed. Dik fimnija, ma il-mistoqsija hija dwar il-proġett tal-Electrogas. Ministru, intix tweġibni? Net ma tinteressakomx mir-risposti tagħna u tibqa' tagħmel assunzjonijiet u tasal għal konklużjonijiet. Ministru, il-mistoqsija m'għandix taqsam ma' tweġib. Ministru. Skomda għall-aħħar bil-mistoqsijiet imma tibqa' b'idea marbuta bi proġett li fisser l-akbar nefqa minn flus il-Maltin minn żmien l-indipendenza l-hawn u li s'issa sarraf biss fi skandlu wara ieħor u f'allegat commissions lill-Ministri. Dan id-deal ma l-Electrogas kien saħansitra kkundannat mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, iżda sal-lum il-Prim Ministru Robert Abela għadu m'għamel xejn biex il-poplu ma jibqax jinsteraq fil-waqt li l-familji fl-aħħar jiem sabu fil-posta tagħhom kontijiet ferm aktar għoljin mis-soltu.